Il-klieb uqtates inkluża u abbandonati se jkunu msewwija b'xejn waqt kampanja li se ssir bejn 3 u 17 Settembru li ġej. Minn din il-kampanja se jibbenefikaw is-santwarji tal-annimali u l-organizzazzjonijiet volontarji li jaħdmu favur l-annimali. Il-Gvern se jkun qed jagħti s-sem tiegħu f'din il-kampanja hekk kif ingħaqad mas-Socjeta tal-Veterinarji Ewropej l-ETN li ġejjin Malta biex jagħtu s-servizz tagħhom b'xejn. L-idea tagħna bħala Gvern li nkomplu naħdmu anke flimkien ma' organizzazzjonijiet internazzjonali diġà għandna Dogs Trust li qed jagħmlu xogħol tajjeb hawn Malta u issa bdejna naħdmu wkoll mal-ETN li hija ħanejdlok organizzazzjoni li ħadmet ħafna madwar l-Ewropa, partikolarment anke fl-Italja, l-Ukrajina, Spanja li jgħinu ħafna l-gvernijiet fejn kellhom problemi ta' annimali abbandonati u allura qegħdin nagħmlu l-almu tagħna biex f'dawna il-perjodu bejn 3 sa 17 ta' Settembru nagħmlu daw il-neutering programs, l-operazzjonijiet f'din il-klinika hawnhekk. L-idea tagħna huwa li indirizzaw mijiet ta' tesu klieb bilha li kontrollaw il-popolazzjoni li jkollna f'ċertu żoni li jkunu problematiċi għalina. Barra li dan il-programm se jkun offrut lil klieb uqtates li jiġu abbandonati fit-toroq, se jkun offrut ukoll lil dawk li jrabbu l-annimali fid-djar tagħhom. Se jkunu madwar 50 annimal li se jiġu msewwija kuljum. Se jsiru wkoll microchipping għal klieb b'xejn. Il-veterinarji tas-Soċjetà tal-Veterinarji Ewropej huma speċjalizzati fil-kataretti tal-għajnejn tal-annimali. Partikolarment dawn il-vets li nġibu minn barra l-pajjiż huma vets li jiġu volontarjament, però għandhom teknika speċjali ta' kif joperaw fuq l-annimali. Dik li ma jagħmlux ħsara kbira lill-annimal waqt l-operazzjoni, allura permezz ta' pinhole surgery ikunu qegħdin jagħmlu xogħol li jkun iktar ħanedu hekk inqas tampat fuq l-annimal innifsu. Il-President tal-ETN.Din tfaħħar l-inizzjattiva tal-Gvern Malti fil-waqt li jinsab impressjonat bl-ammont ta' xogħol volontarju li jsir ma' dawn l-annimali f'pajjiżna, qal li jixtieq jara iktar koordinazzjoni bejn l-assoċjazzjonijiet volontarji. Il-veterinarju Alex Kiro offra l-klinika tiegħu f'Ħalqormi biex issir din il-kampanja. Huwa qal ukoll il-veterinarji Maltin li m'għandhomx il-klinika tagħhom se jkunu jistgħu joperaw fil-klinika tiegħu.